Il-kap nazzjonalista Adrian Delija kompla jgħaddi l-botti lil kandidat ieħor li qed itellaq miegħu għat-tmexxija tal-partit. Meta mar il-belt idur bejn il-qorti, il-Ministeru Kastilja, Delija saħaq li hu m'għandux dellijiet fuq il-ħlas tat-taxxa. M'hemmx dellijiet simili. M'hemm ebda dell fuqi. Fuq tat-taxxa tajt l-opportunità lil kulħadd isaqsi bl-iktar mod tranquil bid-dokumenti qudiemi. F'botta xejn komplementuża lejn Bernard Grech, Delija qal li qatt ma kellu kwistjonijiet ta' evażjoni tat-taxxa. Qatt ma kelli issues ta' evażjoni ta' taxxa, qatt ma kelli issues li t-taxxa tiegħi ma iddikjarajtix kollha. Meta staqsejna lil kap nazzjonalista dwar id-deputati li sfiduċjawh li ilha tokoromajnhom minħabba n-numru ta' allegazzjonijiet fuqu, Delija għalhekk. Student il-kulħadd, mhux id-deputati biss, illi jmur qudiem il-bord ta' due diligence ma marrux. Fl-isfond li deputati nazzjonalisti bħal David Take semmew allegazzjonijiet li Delija ħa flus mant Jorgen Fenek biex tiġi minata l-kampanja elettorali ta' David Casa, Delija saħa li hemm passi għal min jagħmel akkużi foloz. Min jagħmel akkużi foloz hemm il-passi kollha tal-konsegwenza ta' dak l-aġir illegali għax illi timputa illegalità kontra xi ħadd hija illegalità fiha nnifisha. Intant brabta mal-fatt li Delija mar idur il-belt, il-Partit Laburista qal li jifhem li Adrian Delija qed jikkampanja biex iżomm postu bħala kap tal-oppożizzjoni, iżda kemm hu kif ukoll il-kontestant tal-establishment iridu jifhmu li dan il-gvern ma jitmexxix bi stanz politiċi. Fi stqarrija l-Partit Laburista saħaq li jkun ikun aħjar li kieku Delija u Grech ingħaqdu f'din id-dawra qasira u marru sad-Dipartiment tat-Taxxa u l-VAT. Il-Partit Laburista temm jgħid li l-Gvern Laburista huwa kommess li bqa' jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn qiebsa kemm huma qiebsa fl-interess tal-Maltin u l-Awċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.